Il-qari liturġiku għat-2 ta' Awwissu 2018. Qarijiet 22 ħadd matul is-sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb ta' Deuteronomju, kapitlu 4, versi 1 sa 2 u 6 sa 8. Mosè kellem lill-poplu u qal: U issa Iżrael, għati widen għal-liġijiet u l-ordnijiet li qiegħed nallimkom tagħmlu. Ħalli tgħixu u tidħlu tieħdu l-art li se jagħtikom il-mulej, Alla ta' missierijietkom. La żidu xejn ma' dak li qed nordnalkom u lanqas naqsu minnu. Qisu li tħarsu il-liġijiet tal-mulej Alla tagħkom. Bħalma qiegħed nagħtihomkom jien. Ħarsuhom u għamluhom għax hekk tidhru għorrief u għaqlin f'għajnejn il-ġnus li kif jisimgħu b'dawn il-liġijiet kollha jgħidu: m'hemmx poplu ieħor għaref u għaqli ħajr dan il-ġens kbir. Għax liema ġens u hekk kbir li għandu l-Allat hekk qrib tiegħu daqskemm hu qrib tagħna il-mulej. Alla tagħna kull x'kien insejħulu. Jew liema ġens u hekk kbir li għandu liġijiet u ordnijiet hekk sewwa. Daqs dak kollu li fiha din il-liġi li qiegħed noffrilkom illum jien. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Salm 14, versi 2 sa 3, 3 sa 4 u 5. Ngħidu flimkien: Mulej, min jgħammar fid-dar tiegħek? Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb? Min jgħid is-sewwa f'qalbu? Min ma jqasqas birsienu? Ngħidu flimkien: Mulej, min jgħammar fid-dar tiegħek? Min ma jagħmilx deni lil ġaru u ma jgħajjarx lill-għajru? Min ma jistmax lil bniedem ħażin, imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej. Ngħidu flimkien: Mulej, min jgħammar fid-dar tiegħek? Min jissellef u ma jitlob xi maxx u ma jxaħħamx kontra min hu bl-ħtija. Min jagħmel dan qatt ma jitħarrek. Ngħidu flimkien: Mulej, min jgħammar fid-dar tiegħek? It-tieni qari. Qari mill-Ittra ta' San Ġakob Apostlu, kapitlu 1, versi 17 sa 18, 21 sa 22 u 27. Eżiż, kull ħaġa tajba li tingħata u kull don perfett jiġi mis-sema, jinżel mingħand il-Missier, l-għajn tad-dawl, li fih ma hemm ebda tibdil u anqas del ta' tidwir, għax ritu willidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejqa tiegħu. Ilqu bil-ħlewwa il-kelma mħawla fikom li tista' ssalvalkom ruħkom. Kunu intom dawk li jgħallmu l-kelma u mhux tisimgħuha biss u hekk tqarqu bikom infuskom quddiem Alla u missierna. Ir-reliġjon ġenwina u bla teba hija din: iżżur l-iltiema u r-romol fl-hemm tagħhom u żżomm ruħek bla tniġġis il-bogħod mid-dinja. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu. Qari mill-Evanġelu skont San Mark, kapitlu 7, versi 1 sa 8, 14 sa 15, 21 sa 23. F'dak iż-żmien, il-Fariżej u xi wħud mill-kittieba li ġew minn Ġerusalemm inġabru ħdejn Ġesu u raw lil xi wħud mid-dixxipli tiegħu kienu qegħdin jieklu b'idejhom mhumiex indaf.
jiġifieri mhumiex maħsulin. Għax il-Fariżej u l-Lud kollha biex iħarsu tradizzjonijiet ta' missierjietom ma jmissux ikel qabel ma jkunu ħasslu jdejhom sewwa. Hekk ukoll wara li jerġgħu lura mis-suq ma jiklux jekk ma jinħasslux. U għandhom bosta drawwiet oħra li baqgħu marbutin magħhom minn żmien għal ieħor bħalma huma il-ħasil tat-tazzi u tal-buqari u tal-ktieli tal-bronz. Mela, il-Fariżej u l-kittieba staqsewh: dan il-għala d-dixxipli tiegħek ma jġibux ruhom skont it-tradizzjonijiet ta' missierjietom, imma jieklu b'idejhom mhumiex indaf. Iżda hu jġibhom sewwa ħabbar iżgħa fuqkom jan jistgħu ġbieħor bħalma hu miktub: dan il-poplu b'xuftejn biss jagħtini ġieħ, imma qalbhom hija l-bogħod minni. Firħa il-qima li jagħtuni jgħalmu d-duttrina li mhijiex għaj praċetti tal-bnedmin. Hekk intom twarbu l-kmandamenti tal-Alla biex tħadnu it-tradizzjonijiet tal-bnedmin. Reġa' sejjaħ lin-nies leħ u qalilhom: isimgħuni intom ukoll u ifhmuni, ma hemm xejn minn barra li meta jidħol fil-bniedem itebbu, imma dak li joħroġ minn ġol bniedem dak hu li jtebba lill-bniedem. Għax hu minn ġewwa minn qalb il-bniedem li joħorġu l-ħsibiet ħżiena, żina, serq, qtil, adulterju, reba, ħażen, erq, libertinaġġ, għajra, malafama, supervja u bluqa. Dal-ħażen kollu minn ġewwa joħroġ u jtabba lill-bniedem il-kelma tal-mulej. Tmiem, il-paċi magħkom u grazzi tal-li qed issegwu l-liturġija magħna. Dawn ir-recordings sa nibdew nagħmluhom ta' kull ġimgħa. Jekk tixtieq issegwi, klikkja subscribe u għafas notification. Grazzi.